Jumejn wara li l-gazzetta kulħadd żvelat li kien hemm 4 riżenji fl-MZPN, l-istorja ġiet ikkonfermata minn ħadd li fl-eks-President innifisha Mirjana Tastaferrata Denoto. F'kitba fuq il-medja soċjali Tastaferrata Denoto konfermat li riżenjat minn President tal-MZPN u użat l-iskuża tar-riżenja għax hija kandidata tal-Partit Nazzjonalista tal-Parlament Ewropew f'Ġunju li ġej. Waqt li qalet li l-istorja li żvelat il-gazzetta kulħadd hija gidba, ikkonfermat ukoll l-istess rapport u qalet li issa Thomas De Martino laħaq President tal-Moviment Żgħażagħ Nazzjonalisti. Din l-aħbar ġiet ikkonfermata f'kitba fuq il-medja soċjali tal-MZPN fejn intqal li viċi presidenti se jkunu Gian Paul Barbara u Frederica Aquilina waqt li segretarju ġenerali se tkun Nicole Portelli, kollha mill-fazzjoni tal-ex kap Adrian Delija kif żvelat il-kulħadd. Il-gazzetta tal-Partit Laburista żvelat kif rewwixta minn tal-fazzjoni ta' Delija f'laqgħa riċenti tal-MZPN waslet għar-riżenja ta' 4 membri minn tal-fazzjoni tal-kap u l-Establishment Nazzjonalista. Dawn huma l-President Mirjana Tastaferrata Denoto, il-Viċi President Kevin Kurmi u l-membri Alexander Jacobson u Mirko Sant. Il-koll qrib Bernard Grek. Għat-tlieta tal-aħħar m'hemm l-ebda referenza għalihom mill-MZPN it-tlieta wara nofsinhar u semmit biss ir-riżenja ta' Tastaferrata Denoto. Dawn ir-riżenji jfissru li l-fazzjoni ta' Grek u l-establishment tilfet minn idea l-kontroll tal-fera taż-żgħażagħ u issa dan għadda dawk li pubblikament jiddikjaraw il-lealtà tagħhom lejn l-ex kap li tqaċċat minn postu 3 snin ilu. Dawk li issa jinsabu fil-kman tal-MZPN fil-fatt kienu dawk li ħolqu l-għaqda Team Smart bl-appoġġ tas-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista ta' dak iż-żmien Clyde Pooley. Fi żmien li l-fera uffiċjali nazzjonalista rribellat ukoll pubblikament kontra Delija.